Ix-xahar li għadda s-serq f'pajjiżna naqas b'aktar minn 25% meta mqabbel ma' Marzu tas-sena li għaddiet. Bil-ħwienet magħluqa u n-nies qegħdin joqogħdu aktar fi djarhom minħabba l-imxija tal-coronavirus qed iżomm lura lill-kriminali milli jagħmlu xi reat kriminali bħal xi serqa. Iżda mhux biss, miżuri li qed jieħdu l-pulizija kienu importanti. L-Ispettur Fabian Fleri mid-Dipartiment tal-Investigazzjonijiet Kriminali qal li fit-toroq żdiedet aktar il-preżenza tal-pulizija. Minħabba li hemm inqas nies fit-toroq, inqas traffiku, ir-response time tal-pulizija biex jaslu fil-postijiet huwa ħafna inqas. Allura, once li ħadd tidħol it-telefonata tal-emerġenza, il-pulizija ħajmorru iktar malaj. Għandek ħafna iktar pulizija fit-toroq minħabba li qed isiru l-inspections u minħabba li qed kemm f'postijiet pubbliċi u kemm fid-djar, hemm iktar pulizija fit-toroq, allura iktar qed inkunu viċin. Naqas ukoll b'aktar minn nofs is-serq mid-djar, hekk kif f'Marzu tas-sena l-oħra daħlu 63 każ ta' serq minn djar, iżda f'Marzu ta' din is-sena kellna biss 29 każ. Is-serq mill-karozzi naqas minn 136 każ għal 85 każ f'Marzu ta' din is-sena. Ta' sorpriża wkoll għall-pulizija li s-serq mill-ħwienet naqas minn 25 każ għal 23 każ. Per eżempju anka jenna f'ħanut magħluq u mhux qed tiftaħ kompletament, jaraw li s-CCTV kameras jibqgħu jaħdmu u jiċċekkjaw li jibqgħu jaħdmu għax jaf ikollok pereżempju serġ fid-dawl, jew jinqata' d-dawl u għal xi raġuni ma tibqax jibqa' jaħdem il-kameras, allura jiċċekkjawhom ħalli jaraw li qed jiffunzjonaw sew. Importanti ħafna huwa min għandu alarms anke mad-djar tiegħu speċjalment mad-djar jew ħwienet li mhux qed ikunu hemm li jaraw li qed jiffunzjonaw u tajjeb ukoll li jekk dawn l-alarms ġeneralment ikunu mqabbdin mad-depo tal-pulizija jew inkella mal-asta tal-lokal. Intant żdied is-serq minn djar Vojta, Kmamar fl-Għeliqi u siti ta' kostruzzjoni. Is-serq minn siti ta' kostruzzjoni żdied minn 12 każ f'Marzu tal-2019 għal 31 każ f'Marzu ta' din is-sena. Is-serq mill-building sites qed isir ħafna minnhom ikun serq ta' għodda jew inkella ta' materjal li għadu ma twaħħalx. Allura nissuġġerixxu speċjalment il dawk is-sitin ta' dawn il-building sites li mhumiex qed jaħdmu fihom biex kemm jista' jkun ma jħallux l-għodda hemmhekk. Jerfgħuhom f'post iktar sigur. Għandek is-serq minn djar Vojta nissuġġerixxu aħna mhux qegħdin total lockdown, jiġifieri inti llum il-ġurnata tista' toħroġ tmur mixja, tista' toħroġ iddur dawra bil-karozza. Nissuġġerixxu biex kemm jista' jkun f'dawn iż-żminijiet imorru jagħtu daqatajn frekwenti l dawn il-postijiet. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.